Nhar it-tnejn li ġej mistenni jsir il-funeral tal-Kuntistabli Kurt Gauci li miet il-bieraħ f'inċident fiċ-Ċirkewwa. Il-funeral se jsir fil-Bażilika ta' San Ġorġ ir-Rabat Għawdex fl-4 ta' wara nofsinhar. Qabel se jkun hemm korteo funebri li jitlaq minn Triq ir-Repubblika fir-Rabat. Kurt Gauci ta' 21 sena mir-Rabat Għawdex miet wara li baqa' nieżel bil-karozza b'kollox fil-baħar. Huwa kien ilu membru fil-korp sena u nofs u kien stazzjonat fl-Assa ta' Ħattart. ċifru pubblikati mill-Unjoni Ewropea fl-aħħar jiem juru kif Malta 60% tal-kontijiet tad-dawl ta' djar qed jikkonsmaw l-elettriku f'għaxex fejn it-tariffi huma ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Ħarsa lejn it-tariffi għall-użu industrijali jirriżulta fil-każ ta' tariffa fuq konsum ta' bejn 500 u 2000 megawatt, Malta hija l-ogħla fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u hija wkoll iktar minn 60% ogħla mill-prezz medju tal-istess Unjoni. Fil-każ ta' tariffi tal-elettriku fid-djar it-tariffi f'pajjiżna huma orħos mill-medja tal-Unjoni Ewropea għal faxxa waħda biss ta' konsum dik ta' bejn l-2500 u 5000 kilowatt. Anke jekk f'din il-faxxa xorta hemm ma' 16 il-pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għandhom tariffi orħos minn Malta. Fuq il-bqija tal-faxxex imbagħad it-tariffi f'Malta huma ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Tarif moti fil-Parlament iktar kmieni dil-ġimgħa wara li hawn madwar 6% tal-familji Maltin u Għawċin li qegħdin jiftaqru bil-pis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Illum huwa l-Jum Internazzjonali dedikat għal persuni b'diżabilità. Il-Gvern irid jirratifika l-Konvenzjoni ta' Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, iżda l-persuni b'diżabilità f'pajjiżna ma jistgħux jieħdu drittijiet tagħhom b'mod komplet. Dan qalitu l-kelliem mal-familja tfal u persuni b'diżabilità Justin Caruana. Id-deputata Laburista saħqet li hemm bżonn liġi dwar il-guardianship sabiex il-ġenituri jkunu rashom mistrieħa li wliedhom ikollhom min juħsibhom meta jiġu neqsin. Sa din attant illum qed tiltaqa' konferenza mill-Kummissjoni għal persuni b'diżabilità. Il-Partit Laburista jinnota l-U-turn tal-Gvern kif ukoll tal-Air Malta li jirrevedu jirtiraw id-deċiżjoni li kienet ittieħdet minnhom stess biex fit-taqsima tal-cabin crew tal-Air Malta jispiċċa l-obbligu tal-isem Malti bħala rekwiżit għal-reklutaġġ ta' impjegati membri tal-okkupaġġ. Jidher biċ-ċar li kieku l-mexxej Laburista ma żvelax din id-deċiżjoni li rtirar li jispiċċa l-obbligu tal-isem Malti ma kienx iseħħ. One News kellem mal-kellim ewlieni Laburista Turiżmu Gavin Golija dwar din id-deċiżjoni fi żmien meta l-Air Malta għaddejja bi proċess biex jonqsu l-impjiegi tal-ħaddiema Maltin. Wieħed allura ġustament isaqsi il għaliex il-Gvern irid li jneħħi dan ir-rekwiżit tant importanti. Speċjalment meta wieħed iqis illi l-Air Malta għaddejja minn proċess ta' ristrutturazzjoni li permezz tagħha bħalissa se jonqsu il-ħaddiema Maltin, però nafu wkoll li qegħdin jiżdiedu il-konsulenti barranin fl-Air Malta. Għal 5 sena konsekuttiva l-Għaqda tal-Istudenti Soċjal-Demokratiċi PALS rebħet l-elezzjoni għal Kunsill tal-Istudenti fil-Junior College, elezzjoni li kienet ikkaratterizzata minn parteċipazzjoni ta' madwar 80% tal-istudenti. Parteċipazzjoni li tinkontrasta bil-kbir ma' dik tal-Kunsill Studenti Universitarji li tlaħħaq biss l-20%. Fl-Awstralja l-Partit Laburista li jinsab fil-Gvern jappoġġja dritt li koppji gej jiżżewġu. Dan minkejja il-Prim Ministru mmexxej tal-Partit Julia Gillard ma taqbilx. Hija saħqet li minkejja li ma taqbilx se tkun qed tagħti free vote fil-Parlament. Aktar tard is-sena d-dieħla fil-Parlament Awstraljan mistenni jitressaq Private Members Bill biex tkun diskussa l-leġiżlazzjoni ta' żwieġ bejn persuni tal-istess sess. Id-deċiżjoni tal-Partit Laburista Awstraljan li appoġġja din il-leġiżlazzjoni intlaqet mod pożittiv minn dawk li qed jaħdmu favur drittijiet ta' persuni omosessuali. L-aħħar stħarriġ tal-opinjoni pubblika juri l-maġġoranza tal-poplu Awstraljan huwa favur iż-żwieġ bejn koppji gej.